Il-Gardiola tal-Isla tmur lura snin twal u kienet mibnija mill-Kavalleri ta' Malta. Illum hija meqjusa bħala waħda mill-ġawriet ewlenin li mżejjem bih il-port il-kbir. Ma' żmien l-elementi għamlu tagħhom bil-kawża li partijiet minn din il-Gardiola u swar tal-madwar bdew jiddeterjoraw. Kien fawissu li għadda l-gvern iddeċida li jirrestawra dan il-bini b'valur storiku u kulturali biex xogħlijiet fuq dan is-sit jitlestew biss 50 xhur. Fil-fatt l-erba' filgħodu l-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonici u s-Segretarju Parlamentari għall-Kunsilli Lokali Stefan Bontempo osservaw ix-xogħlijiet li saru. Il-Ministru Bonici qal li dan ix-xogħol tlesta fi ftit ħin għalkemm kien jirrikjedi attenzjoni speċjali fejn jidħol it-tindif tal-ġebla. Dwar dan spjega aħjar il-perit Claude Borch. Il-Gardiola l-iktar problem li kellha kienet fil-fatt fejn ma tidhirx minn hawnhekk minn ta' taħt. Taħt kellha l-parti elementi strutturalment ftit perikolanti, ma kellna nbidlu ġebel kbar ħafna li jibqgħu deħlin taħt ġossur biex inkunu nistgħu strutturalment nerġgħu nġibuha għall-istess saħħa li kellha oriġinali. Apparti jekk il-parti ta' fuq kien hemm ċertu posti speċjalment l-elementi skulturali kienu pjuttost maħmuġin. Ma kienx biss ix-xogħol ta' restawr fuq il-ġebel iżda sar xogħol biex jevita periklu għal dawk li jipparkjaw il-karozzi fil-parkeġġ ta' taħt il-Gardiola. Parkeġġ t'isfel l-iktar problema kien hemm il-blat kien hemm drabi li waqgħu biċċi tal-blat u fil-fatt kien hemm signs kullum kien mad-dawra kollha li ma tistax toqgħod viċin tas-sur. Minnaħa hekk għamilna intervent sostanzjali fejn dorna mal-partijiet kollha tal-blat biex nikkonsolidawhom. Dan il-proġett sar minn fondi Ewropej allokati għal dan il-qasam.